Sabiex tkun informat bix-xogħol li qed iwettaq l-eks Prim Ministru u l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista ta' Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew, Dr. Alfred Sanz, inħeġġuk tissieħeb flittra aħbar fin-newsletter li joħroġ ta' kull xahar. Biex tagħmel dan huwa faċli. Idħol fil-portal alfredsanz.eu u hemmhekk imla d-dettalji tiegħek. Nistennew minn għandkom. Sinjuri Lejla Tajba nilqgħukom għal programm ieħor mis-sensiela temi Maltin u Ewropej. Grazzi bħal dejjem li ddaħluna ġewwa djarkom u anke grazzi ta' rispons li kolna minnaħa tagħkom. Aħna l-messaġġi tagħkom naqrawhom minn programm għall-ieħor. Fil-programm tal-lum se nitkellmu dwar il-politika ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Xi tfisser din? X'inhuma l-objettivi ta' din il-politika? Kemm jiġu allokati fondi għall-politika ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea? Se nitkellmu dwar dan u ħafna aktar mal-mistiedna tagħna. Infakrukom li dan huwa programm ta' informazzjoni u kummenti imtella mill-Uffiċċju tad-Deputat Ewropew Dr. Alfred Sanz bl-għajnuna tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Biex niddiskutu dan is-suġġett nlaqa passoltu lill-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew Dr. Alfred Sanz. Grazzi nsellimna. Sellek dott. Illum bħala mistiedna ma' Dr. Sanz għanna l-Mendi Falzon li hija l-uffiċjal kap eżekuttiv ta' Servizzi Ewropej f'Malta. Nsellim lek. Nsellim lek. Grazzi wkoll għajt l-istadina tagħna. Minn fih se mmorru għal l-ewwel servizz tal-programm tal-lum fejn Antoinette Falzon se tispjega b'mod konċis dwar l-objettivi tal-politika ta' koeżjoni ta' l-Unjoni Ewropea u kif din ukoll żviluppat matul is-snin, tibda mis-seklu 20. Mislin 70 ta' seklu 20 il-qoddim. Naraw servizz. Il-politika ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea magħrufa wkoll bħala l-politika reġjonali saret bilan li tnaqqas id-differenzi u l-inugwaljanza ekonomika u soċjali bejn l-istati u reġjuni Ewropej, partikolarment fost żoni rurali, żoni affettwati minn bidliet industriali u reġuni li jibgħatu minn żvantaġġi naturali jew sfidi demografiċi. Barra minn hekk il-politika ta' koeżjoni hija maħsuba biex tinkoraġixxi aktar kompetittività fin-negozju, toħloq ix-xogħol u timbotta l-quddiem tkabbir ekonomiku sostenibbli. B'dan il-mod pajjiżi u reġuni Ewropej li jkunu aktar żvantaġġati minn oħrajn jingħataw għajnuna biex ma jaqgħux lura. Fil-bidu ta' snin 70 ta' seklu 20, żewġ fatturi xprunaw il-qoddim il-ħolqien tal-politika ta' koeżjoni fl-Unjoni Ewropea. Dawn kienu il-kriżi fil-provista ta' żejt u tħul ta' Danimarka, ir-Renju Unit u l-Irlanda fl-Unjoni Ewropea fl-1973. Minħabba il-kriżi ta' żejt il-gvernijiet nazzjonali ħassew il-bżonn biex jgħadmu mod aktar koordinat bejniethom u tonqos l-inugwaljanza bejn ir-reġuni Ewropej, speċjalment fir-rigward tar-reġuni l-aktar foqra. Sa dan it-tant it-tħul ta' Danimarka, ir-Renju Unit u l-Irlanda fl-Unjoni Ewropea wasal għal żieda fid-diżugwaljanzi reġjonali. Fl-Lulju tal-1973 il-Kummissjoni Ewropea proponiet li jinħolo il-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali ERDF. L-għanewlieni ta' dan il-fond kien il-promozzjoni tal-industrija u l-infrastruttura. Il-fond kellu wkoll il-mira illi jindirizza id-differenzi fl-iżvilupp bejn ir-reġuni. Għall-bidu il-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali kellu baġġett ta' 1.3 biljun euro. Madankollu, fl-1979, il-gvernijiet nazzjonali approvaw żieda ta' 50% fil-baġġit.
Waħda mir-raġunijiet għal dan kien it-tul tal-Greċja fl-Unjoni Ewropea, minħabba li dan żied fid-differenzi bejn ir-Reġuni Ewropej. Sal-aħħar ta' snin 80 meta l-politika reġjonali bdiet tissejjaħ politika ta' koeżjoni, il-fondi dedikati għal jeżdiedu sostanzjalment, hekk li jammontaw għal madwar terz tal-baġit kollu Ewropew. Daħlet ukoll riforma fil-mod kif l-għajnuna reġjonali bdiet tina tal-Unjoni Ewropea. Fost miżuri oħra beda jiġi żgurat li fil-proġetti li jkunu mħadma għall-għajnuna reġjonali ma jkunux involuti biss fondi li joħorġu mill-baġit tal-Unjoni Ewropea imma parti mill-ispiża joħorġuha l-Istati Membri fejn ikun qed isir il-proġett. Fost l-eżempji ta' proġetti li twettqu b'dan il-mod, insibu proġetti li saru bilan li jonqsu l-inċidenti fit-toroq biex jgħinu refuġjati jintegraw fil-komunità fejn jgħixu u proġetti oħra li saru biex jippromovu l-investiment ta' teknoloġija avvanzata tal-bidja urbana. Grazzi hemmhekk lil Antoinette Falson għal dak l-ewwel servizz għal programm tal-lum. Infakrukom minn daħal ma nassa s-suġġett li qed niddiskutu fil-programm tal-lum huwa l-politika ta' koeżjoni ta' l-Unjoni Ewropea. Nistoqtaw minnu fih bil-mistoqsijiet. Nibda bik Mendi. Matul is-snin, x'bidliet u żviluppi seħħew fil-politika ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea biex issawri f'dak li hu llum. Ekku, naħseb kif inattajje fl-introduzzjoni kienet jisu evoluzzjoni ta' din il-politika. Ġifieri bdiet pratikament minn meta bdiet kien hemm it-Trattat ta' Ruma u baqgħet tevolvi ma' żmien anke minħabba n-natura tal-Unjoni Ewropea bdiet tinbidel matul iż-żmien. U fosthom kien il-sajż tal-Unjoni Ewropea, ġifieri fejn qabel kien hemm ftit pajjiżi li kienu membri fl-Unjoni Ewropea, iktar ma beda jgħaddi żmien iktar pajjiżi bdew jingħaqdu fl-Unjoni Ewropea aw allura l-bżonnijiet bdew jikbru iktar. U tajjeb li ngħidu wkoll li meta nitkellmu fuq politika ta' koeżjoni qed nitkellmu biex jiġu innaqsa dawn id-differenzi li jeżistu bejn reġjuni differenti f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri l-evoluzzjoni ta' din il-politika kienet dejjem waħda biex kemm jista' jkun mhux biss innaqsu dawn id-diverġenzi imma fl-aħħar mill-aħħar intejbu l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Dottor Sant, kif jiġi deċiż il-perjodu meta tkun evalwata il-politika ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea? Mhux kif tiġi nfassla forsi li żittajt, evidentement timxi skont il-budgets tat-tul li taħdem fuqhom l-Unjoni Ewropea bil-bejn membri. L-orizzont huwa ta' 7 snin kull darba. U mbagħad fin-nofs xi kultant jagħmlu evalwazzjoni ta' fejn sejrin u fejn waslu. Kif qalet Antoinette, il-proġetti jridu jkunu kofinanzjati. Jiġifieri jridu jkun hemm parti li ġejja minnaħa tal-istat membru biex juri li huwa impenjat tassew fil-proġett u mbagħad il-pjeja toħroġa l-Unjoni Ewropea. U effettivament, żewġ nagħtu mbagħad għandhom kull interess li l-proġetti li jintgħażlu jimxu l-qudiem. Jiena ma tantx naqbal ma qalet Antoinette illi meta daħlet l-Ingilterra, l-Irlanda u d-Danimarka żdiedu d-diżugwaljanzi. Diżugwaljanzi kienu hemm minn qabel ukoll. Ma li ġara politikament kien hemm sforz qawwi mill-membri ġodda biex ma jibqgħux jonfqu l-maġġor parti tal-budget Ewropew fuq il-bidja li kienet tiddependi ħafna tal-sussidi lill-imprizi tal-bidja. U kienu jgħidu li tkun hemm bilanċ akbar lejn dat tip ta' sfond. U komplet tiżviluppa mbagħad meta bdiet tqum il-kuxjenza soċjali. L-Unjoni Ewropea għandu jkollha politika soċjali li tafferma ċerti valuri, allura aktar żdied dan l-impenn. U allora l-evalwazzjoni ssir fuq bażi finanzjarja, u anke fuq bażi politika fil-linja li semmejtlek ta' fejn qed imorru l-baġit, u mbagħad ukoll fil-linja soċjali. Da' żmien imxew aktar quddiem għal dimensjonijiet oħra l-aktar fl-ekoloġija. Ġifieri apart il-perjodu li tiġi mfassla ta' kull 7 snin qed ngħidu l-politika ta' koeżjoni, ikun hemm minn żmien għal żmien evalwazzjoni tal-istess politika qed ngħidu. Għax kull proġett naħseb tista' titkellem aktar minn fuq. Kull proġett taħdmu fuq biex tista'. Eżatt, kull proġett huwa differenti prattikament, ġifieri inti għandek dak li jsejħu it-timeline tiegħu, ġifieri għandek kull proġett għandu bidu tmiem, però tant hemm
tipi differenti ta' proġetti, ġifieri jibdew mill-ikbar proġetti fejn qed inħarsu lejn l-infrastruttura, bini ta' sptar, bini ta' toroq, bini ta' skejjel. Imma għandek ukoll tip ta' proġetti fejn huma investimenti iktar fin-nies, so fejn għandek pereżempju taħriġ. U allura kull proġett għandu natura tiegħu differenti li jirrikjedi proċess differenti u allura kull darba inti dejjem trid iżżomm tara kun hemm monitoraġġ kontinwa ta' dawn il-proġetti u żgur li anke minħabba l-fatt li il-budget huwa mixrud fuq 7 snin. Irrid ikun hemm dak li wieħed dejjem jara li l-miri li kien hemm qiegħ ngħidu pjanati, issetjati, jintlaħqu meta jkunu qed jiġu implementati dawn il-proġetti. Dawn il-miri biex jiġu setjati mlaħqa, taħseb li kultant jistgħu joħolqu pressjoni fuq il-pajjiż biex jimplementhom? Jien ma ngħidilix pressjoni, jiena naħseb dawn il-miri huma bbażati prattikament fuq il-miri tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri kif sema tajjeb Dr. Sant, illum il-ġurnata tal-Unjoni Ewropea tiffoka ħafna fuq temi bħal digitalizzazzjoni, għandek il-klima, titjib il-klima, li l-Unjoni Ewropea anke tkun iktar reżiljenti u kompetittiva minn aspett ekonomiku anke għas-snin li ġejjin. Ġifieri jiena naħseb l-idea hija li jkun hemm din il-switch bejn il-miri tal-Unjoni Ewropea u din il-politika x'trid tipprova tilħaq biex dawn il-miri fl-aħħar mill-aħħar jiġu mill-qwama. Naħseb huwa l-impenn ta' kull stat membru u f'dan il-każ ta' kull reġjun illi jara li dawk il-proġetti għax fl-aħħar mill-aħħar dak li jfisser dawn il-proġetti individwali jkunu qed jitwettqu fir-reġjuni differenti jkunu intenzjonati li jilħqu dawn il-miri tal-Unjoni Ewropea. Pur taħseb din il-politika, l-politika ta' koeżjoni qed tilħaq lan-aħħari tagħha fejn l-objettivi u fejn tara li jista' jkun hemm progress? Mela, jiena jekk jistaqsini għall-opinjoni tiegħek ngħidlek iva, però naħseb kulħadd jista' jistaqsi dik id-domanda u jirrispondiha billi ħares madwaru. Ġifieri llum il-ġurnata anke jekk nieħdu Malta bħala eżempju, tara li ħafna proġetti twettqu permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea. Fosthom dawn il-fondi, il-fond soċjali Ewropew, ġifieri dawn huma proġetti li qed jitwettqu li qed iħallu impatt fuq il-ħajja tagħna, ġifieri jekkux it-triq, jekkux l-iskola, jekkux it-taħriġ, il-ħiliet tan-nies li pereżempju tingħata assistenza liż-żgħażagħ li pereżempju ma jkunux għaddew mill-eżamijiet, allura tingħatalhom lajnuna biex jattendu revision classes biex ikunu jistgħu jtejbu l-ħiliet tagħhom. Ġifieri jiena naħseb il-benefiċċji huma hemm, huma evidenti. Madana kollu qatt ma tista' tgħid li wasalt, ġifieri dejjem hemm lokal fejn ikun hemm titjib fl-implementazzjoni ta' din il-politika u żgur naħseb waħda mill-prioritajiet li qed tingħata hija fejn tidħol is-simplifikazzjoni ta' l-implementazzjoni ta' din il-politika. Għalfejn? Għaliex matul is-snin minħabba l-fatt anke n-natura tal-flus li hemm involuti, iddaħlu numru ta' checks and balances li forsi kemm xejn kienu qed jidhru kumplessi u komplikati sabiex wieħed jaċċessa dawn it-tip ta' fondi. U allura naħseb meta tinħarsu l quddiem naħseb żgur wieħed mill-għan ewlien jrid ikun dak illi naraw kif nissimplifikaw iktar il-proċess, innaqsu anke l-burokrazija żejda li forsi hemm marbuta ma' meta wieħed qed jaċċessa dawn il-fondi, fl-istess ħin niżguraw huma li jibqgħu jintefqu sew. Għax dik hija naħseb importanti ħafna. Tajjeb. Dottor Sant, fejn jidħol l-allokazzjoni ta' fondi, kif ikun deċiż kemm pajjiż se jingħata? Ovvjament ikun hemm ċerti formuli li jintużaw skont kemm hu kbir il-pajjiż, kemm għandu nies, ir-reġjuni, l-GDP per capita tiegħu, imbagħad iddependi ħafna fuq negozjati politiċi li jsiru fil-bidu tal-perjodu ta' 7 snin li semmejna. Diġà semmejt li fil-bidu kienet kwistjoni ta' kif se jżommu bil-lanċi bejn nefqa' fuq il-bidja u nefqa' fuq proġetti oħra li bil-mod il-mod intrebħet mill-dawk li jridu fondi li jmorru fuq proġetti ta' ċertu tip u għada qed tintrebaħ u sa anke marret kif għandna kemm smajna. Fuq id-dimensjoni ta' ekoloġija ta' l-aktar dwar għandu x'jaqsam ma' il-ġlieda kontratti sħin tal-klima, il-Green Deal.
u fid-direzzjoni ta' digitalizzazzjoni, dejjem tiġi ħażin dik. Ġifieri bil-mod il-mod ikun hemm daċ-xejkap li għandu x'jaqsam ma' kif tkun mixja d-direzzjoni politika tal-Unjoni Ewropea kollha kemmi, u naħseb jien ukoll tal-membri kbar tagħha, Franza, l-Ġermanja li għandhom poter qawwi fuq kif imorru deċiżjoni politiċi. Fil-każ tagħna din hija l-kritika tiegħi matul is-snin minħabba l-kriterji li jpoġġu l-Unjoni Ewropea infaqna wisq mill-fondi available fuq toroq. Illi marru fuq toroq primari u għandna l-problemi kollha li nafu bihom. Issa taħt il-targets il-ġodda tal-Green Deal u tal-digitalizzazzjoni, qed joħodlu proġetti ġodda għal Malta li huma naħseb se jkunu aktar validi li forsi kienu percentaġġ minn dawk li għaddejna snin ta' qabel. Ma forsi ma taqbilx maħħar. Le, naqbel miegħek, jiġifieri naħseb din l-istess sitwazzjoni tidħol anke fejn pereżempju kien hemm proġetti li rigward ir-restawr. U importanti li niżguraw li nirrestawraw il-binjiet storiċi tagħna, però naħseb issa wieħed irid ħares ftit lil-in minn dawn it-tip ta' proġetti u jħares iktar lejn il-proġetti li vera naħseb għandhom impatt dirett fuq in-nies fossom fejn tidħol l-edukazzjoni, l-skills, ġifieri li nindirizzaw fejn hemm skills gaps, ġifieri l-ambjent fejn hemm l-iskart, pereżempju hemm problema kbira, ġifieri dawn huma proġetti fejn naħseb irridu nibdew nħarsu iktar lejhom naħseb fis-snin li ġejjin. Tara li minħabba l-itluq tal-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, peressi ma diex tifforma parti mill-Unjoni Ewropea, kien hemm impatt fuq l-allokazzjoni ta' fondi? Mela, żgur l-itluq tal-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea ħalla impatt. Għaliex? Għaliex meta aħna qed nitkellmu fuq din il-politika ta' koeżjoni, din hija ġejja wkoll mill-kontribut li jagħtu l-pajjiżi differenti tal-Unjoni Ewropea għall-budget tal-Unjoni Ewropea. Il-politika ta' koeżjoni hija ffinanzjata parti minnha mill-budget tal-Unjoni Ewropea. U allura ir-Renju Unit li kienet waħda mill-ikbar kontributuri ta' dan il-budget meta ħarġet mill-Unjoni Ewropea dan kellu l-impatt negattiv. Jiena nsemmi wkoll l-impatt negattiv li kien hemm bit-tluq tar-Renju Unit anke fin-natura ta' proġetti li kien hemm. Ġifieri fejn qabel pereżempju kellek proġetti fejn universitajiet pereżempju minn stati membri setgħu jaħdmu flimkien inklużi dawk fir-Renju Unit kej kellek pereżempju anke proġetti ta' riċerka. Meta ħarġet ir-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea dawn ma setgħux jibqgħu jipparteċipaw f'dawn it-tip ta' proġetti u kull tip ta' fond li kien hemm tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri naħseb l-impatt għalkemm l-ikbar wieħed kien dak finanzjarju, naħseb kien anke wkoll jirrifletti fin-natura tal-proġetti u fis-sens ta' kollaborazzjoni u kooperazzjoni li kien hemm bejn l-Istati Membri u ir-Renju Unit. Dottor Sant, aktar qabel misfalzon ukoll saqsejta jekk kultant daw tip ta' politika meta jkollok anke ċertu deadlines jekk toħloq ċertu pressjoni fuq l-istat membru konċernat. Titkellem kultant mal-Popolin, mal-Maltin u mal-Awċin jgħidulek qed isir ħafna proġetti tajbin bil-fondi tal-Unjoni Ewropea, però hawn wisq proġetti għaddejjin f'daqqa li kultant nispiċċaw ma laħqux magħhom u jħolqu mbagħad ċertu diffikultajiet. Kif tħares li għadha s-sitwazzjoni? Ifhem, waħda mill-problemi matul is-snin kienet dik li jgħidulha l-absorptive capacity ta' pajjiż ta' ekonomija. Ġifieri kemm hu kapaċi pajjiż, gvern, ekonomija li tassol bil-fondi li supposti tħadmu mill-Unjoni Ewropea. U kienet ikun baxx ħafna mill-snin twal. Ġifieri il-pressjoni qiegħda hemm biex kemm jista' jkun il-fondi jitħadmu jintużaw. Fost il-pajjiż li kien jaqal aktar lura stramba li, kien Franza pereżempju, kellu absorptive capacity kien jom fuq il-flus, u jom fuq il-fondi u jagħmel mexxi l-proġetti. Wieħed mill-lanqas li kien jirnexxi li jwettaqhom fil-ħin. Illi ma kinitx tajba, ovvjament l-Unjoni Ewropea tifranka l-fondi għax ma jintefqux. Imma mhux dak lan tal-politika reġjonali kif għadna ngħidilha jien, imma li l-proġetti jitwettqu on the ground u jsiru. Allora jista' jkun hemm li hemm il-pressjoni anke kif Malta kellna problema fil-modi ta' kemm ikunu kapaċi li nonfqu l-fondi u mmexxu l-proġetti l quddiem illi bil-mod il-mod il-pajjiżi kollha. Qed jirnexxilhom jagħmluha din il-ħaġa, imma mbagħad tidħol il-problema wkoll tal-konġestjoni li hemm qiegħda u ma tissemmix biss f'Malta, ma tissemma f'pajjiżi oħra wkoll.
Tejb wisq, infakrukom it-segu l-programm Temi Maltin u Ewropej, programm ta' informazzjoni u kummenti mtellam l-Uffiċċju ta' Deputat Ewropew Dr. Alfred Sant blajnuna tal-Grupp ta' Soċjalisti Demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Sena dus tal-servizz ieħor imħejji minn Antoinette Falzon fejn din id-darba fost l-oħrajn setati ħarsa lejn il-fondi ewlenin imwaqfa mill-Unjoni Ewropea biex tmexxi l-politika ta' koheżjoni kif ukoll dwar l-ammont ta' fondi miksuba mill-Gżejjer Maltin f'dan ir-rigward. Naraw is-servizz. Il-politika ta' koheżjoni tal-Unjoni Ewropea tkun evalwata mill-istituzzjonijiet Ewropej kull 7 snin. Jiġu implementati l-proġetti magħżula mill-istati membri fir-reġjun tagħhom. Sal-lum matul is-snin, l-Unjoni Ewropea waqfet 4 fondi ewlenin biex tmexxi il-politika ta' koheżjoni. Dawn huma il-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali ERDF, il-Fond ta' Koheżjoni CF, il-Fond Soċjali Ewropew ESF+, u l-Fond ta' Tranzizzjoni Ġusta JTF. Kull fond jissapportja prioritajiet differenti u għalhekk jintużaw għal skopijiet differenti. Minn dawn il-fondi ma jgawdux biss li f'qar reġjuni u pajjiżi Ewropej, iżda l-investiment jisir f'kull stat membru Ewropew biex issaħħaħ l-ekonomija Ewropea kollha kemmi. Il-miri ewlenin tal-politika ta' koheżjoni matul l-ewwel żewġ deċennji ta' seklu 21 kienu jinkludu l-ħolqien ta' aktar xogħol u tkabbir ekonomiku, it-tisjeħ tal-innovazzjoni u l-kompetittività. L-ammont ta' fondi allokati għall-politika ta' koheżjoni bejn is-sena 2000 u s-sena 2020 b'kollox kienu jammontaw għal 933 biljun euro. Dawn kienu mqasma fuq 3 periodi, mill-2000 sal-2006, mill-2007 sal-2013 u mill-2014 sal-2020. Matul il-periodu 2000-2006 ġew allokati 235 biljun euro, fil-periodu 2007-2013 ġew allokati 347 biljun euro, fil-waqt li fil-periodu 2014-2020 ġew allokati 351 biljun euro. Sabiex tkompli l-ħidma favur il-promozzjoni tal-konverġenza ekonomika, soċjali u territorjali, għal-periodu 2021-2027 ġew allokati b'kollox 392 biljun euro bħala parti mill-fondi li jaqgħu taħt il-politika ta' koheżjoni tal-Unjoni Ewropea. Dan ifisser żieda ta' 41 biljun fuq il-perjodu preċedenti 2014-2020. Il-politika ta' koheżjoni għall-perjodu 2021-2027 sar b'mod li tkun aktar flessibbli biex tkun tista' tirreaġixxi għal sfidi li ma jkunux previsti qabel ma ngħidu aħna il-pandemija tal-COVID-19. Il-politika ta' koheżjoni tal-Unjoni Ewropea għall-perjodu 2021-2027 għandha 5 miri ewlenin. L-ewwel, li l-Ewropa tkun aktar intelligenti u dan se jintlaħaq permezz tal-innovazzjoni, id-digitalizzazzjoni, it-trasformazzjoni ekonomika u s-sapport lill-intrapriżi żgħar u medji. It-tieni, Ewropa aktar sostenibbli banqas emissjonijiet ta' gassijiet serra zero netti. Dan jinkludi aktar investiment f'enerġija nadifa biex isservi ta' tarka kontra it-tibdil fil-klima. It-tielet, Ewropa aktar konnessa b'trasport strateġiku u networks digitali. Ir-raba', Ewropa aktar soċjali, li tissapportja l-inklużjoni soċjali u li tipprovdi aċċess ugwali għall-kura tas-saħħa. Finalment, il-ħames u l-aħħar obiettiv, Ewropa aktar viċini ċ-ċittadin ibbażata fuq strateġiji mmexxija lokalment u żvilupp urban sostenibbli. Kemmila li bdiet tingħata fondi mill-budget Ewropew allokat għall-politika ta' koheżjoni, Malta gawdiet minn diversi proġetti. Dawn jinkludu l-bini u l-apparat għall-ċentru għall-għajxin indipendenti, magħruf bħala Sonja Tanti Independent Living Center. Proġett nazzjonali biex iħares lokalitajiet mill-arar u programm ta' għajnuna għall-impjiegi, kif ukoll programm ta' impjieg għaż-żgħażagħ il-Youth Employment Programme.
Wara żensiela ta' taħdidiet u negozjar, Malta kisbet 2 biljuni u 250 miljun euro għal perjodu 2021-2027. Dawn jinkludu 1 biljun 923 miljun euro mill-budget Ewropew kif ukoll 327 miljun euro mill-lotjiet tal-istrument tal-Kupru illi għadu kif ġi stabilit, magħruf bħala Next Generation EU. Fost il-proġetti li jiġu finanzjati b'dan il-mod insibu espansjoni tal-proġett Ship to Shore fil-Port il-Kbir, proġett simili fil-Port Hilles u installazzjoni ta' punti ta' liċċarġar karozzi li jaħdmu bl-elettriku madwar il-gżer Maltin. Grazzi hemmhekk lil Antoinette Falson għal dak it-tieni servizz tal-lum. Infakrukom li dal-programm ikun imtenni il-ħadd li ġej fit-8 ta' flaxija u t-tnejn tal-ġimgħa d-dieħla fl-10 ta' filgħodu. Mendi, hemmhekk ġew elenkati uħud mill-prijoritajiet għal perjodu 2021-2027, il-perjodu li qegħdin fih bħalissa. Liema huma l-prijoritajiet fl-opinjoni tiegħek li l-aktar tara li huma importanti? Mela, żgur fejn tidħol il-proġetti li ħarsu t-tibdil fil-klima naħseb ħajkunu wieħed mill-prijoritajiet ewlenin. Kif sema tajjeb anki Dr. Sant, il-Green Deal hija waħda mill-ikbar prijoritajiet tal-Unjoni Ewropea għas-snin li ġejjin u allura proġetti li ħarsu biex anki Malta bħala pajjiż tilħaq il-miri li huma ambizjużi f'dan ir-rigward huwa naħseb waħda mill-prijoritajiet. Prijoritajiet oħra hija fejn tidħol id-digitalizzazzjoni. U din hija xi ħaġa wkoll li qed isir ħafna fuqha fuq livell Ewropew u anki f'livell lokali u allura proġetti li jiżguraw li mhux biss il-proċessi l għandna manki l-industrija tkun kapaċi tadatta u tevolvi u tiżviluppa f'dan ir-rigward. Xi ħaġa naħseb ukoll li ħadkun inkunu qed naraw huwa fejn tidħol ir-riċerka u l-innovazzjoni. Irridin hija xi ħaġa li l-Unjoni Ewropea qed tinfassidha ħafna għal fatt anki li hija wieħed mill-iktar għodot importanti biex l-Unjoni Ewropea tibqa' kompetittiva u hawnhekk qed insemmi l-kompetizzjoni anki ma' pereżempju l-Istati Uniti, Ċina. U Malta hemmhekk ukoll se jkun hemm diversi proġetti li ħajkunu qed jaraw li mhux biss entitajiet pubbliċi manki l-entitajiet privati l-industrija tkun kapaċi tagħmel iktar investiment f'dan ir-rigward. Jiġifieri naħseb dawn huma temi li ħankun qed naraw ħafna proġetti dwarhom matul is-snin li ġejjin. Issa bdejna fil-fażi fejn issa iktar tard din is-sena anki jibdew joħorġu l-ewwel sejħiet, jiġifieri biex ikun hemm jibdew jitwettqu dawn il-proġetti għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-għan huwa li iktar inti ma tibda l-implementazzjoni kmieni iktar ikun hemm ċans li dawk il-fondi li ġew allokati jintefqu sakemm ikun hemm iż-żmien stipulat. Dottor Sant, f'daw l-aħħar kważi żewġ deċenji kemm għandna membri fl-Unjoni Ewropea, pajjiżna, x'tara li kienu l-akbar kisbiet tiegħu mill-politika ta' koeżjoni? Frankament, għandi kritika kif saru ċerti affarijiet, kif taf. L-enfasi fuq toroq naħseb kienet żbaljata. U l-problema kienet li kienet diffiċli ssib proġetti oħra taħt il-mod kif kienet titmexxa dak iż-żmien minnaħa tal-Unjoni Ewropea. Il-banda l-oħra li huwa tajjeb huwa li tieħu sehem dal-proġetti qed ġiegħ lill-gvern li jaħseb fuq investiment. U mbagħad l-investimenti wettqu. X'ħafna drabi konna, il-budgets jgħidlek li se jkun hemm daqshekk investiment pubbliku. U meta tgħaddi s-sena ssib li ma jkunx sar. Allura il-fatt li għandek dal-commitment li titwettaq ċertu proġetti ta' investiment għalihom ma jitwettqux kollha kif għadna, imma li qegħdin jitwettqu b'ċertu mod naħseb kien ta' vantaġġ. Minn ħalloħra m'rridux ninsew li l-finanzi ta' dawn il-proġetti ġejjin mill-kontribuzzjoni li jagħmlu pajjiżi membri. Ġifieri aħna nagħtu u nieħdu permezz tal-finanzjamenti tal-proġetti. U għal ċert numru ta' snin konna qegħdin nieħdu ħafna aktar minn dawn l-investimenti billi konna qed inpoġġu fil-budget tal-Unjoni Ewropea għalkemm imbagħad konna nitilfu mill-fondi għax ma wettquhomx. Aktar m'għadda żmien aktar naqas dik id-differenza, ġifieri risqin lej żmien fejn dak li
nieħdu, nkunu diġa tajniħ l-budget tal-Unjoni Ewropea. Fis-snin li qegħdin bħalissa, il-finanzjament tal-proġetti mhux ġej biss bil-kontribuzzjoni tal-membri, imma ġej ukoll minn self kbir li għamlet l-Unjoni Ewropea fuq il-responsabilità legali tagħha. U dak evidentement hemmhekk żied u żied tajjeb il-kontribuzzjoni li qed nirċievu. Evidentement mbagħad aħna parti mill-responsabilità kollettiva tal-Unjoni Ewropea bħala membri tagħha għar-responsabbiltajiet li daħlet. Mendi, l-ħarmi soqsija lik fixi kwan sistil pakket tal-kupru ekonomiku Next Generation EU. Naħseb jorbot tajjeb ħafna mal-jiet isemmi Dr. Sant. Next Gen hija pratikament kienet din il-politika tal-Unjoni Ewropea b'risposta għal dak li ġara bil-pandemija u li kien hemm bżonn dan il-pakket ta' stimolu biex jerġa' jgħin fuq saqajja l-ekonomija tal-Unjoni Ewropea. Iżda wkoll biex jagħmel l-Unjoni Ewropea kif semmejt anki iktar fil-bidu iktar reżiljenti għas-snin li ġejjin. U allura dan il-pakket Next Gen li għandu diversi fosthom il-fond tal-rikupru, pereżempju, li jkun hemm dawn il-proġetti speċifiċi ta' investiment fil-pajjiżi differenti tal-Unjoni Ewropea biex nagħmlu l-Unjoni Ewropea mhux biss iktar ħadra, iktar soċjali imma u digitali imma anki reżiljenti. Dottor Sant, l-ħarmi soqsija lik. Matul is-snin anke kemm inna membri fl-Unjoni Ewropea, in-numru ta' pajjiżi fiħdan l-Unjoni Ewropea wkoll żdiedu. Dak taraħ bħala vantaġġ mill-att allokazzjoni ta' fondi. Le, ma naħsibx li jagħmel differenza daqshekk sostanzjali għax il-budgets jiżdiedu skont in-numru ta' membri. Evidentement fl-aħħar snin daħlu aktar membri li għandhom bżonnijiet milli kellhom awwal u l-bżonnijiet tagħhom jieħdu priorità. Ma din hija ħaġa dinamika, mbagħad jekk se jkollok unjoni fl-Unjoni mbagħad kulħadd jagħti u ieħu jrid inkella ma tagħmilx sens. Ma narax li kien hemm daqstant problemi f'da sens, anzi naħseb li kien vantaġġ għalina li ma konnux qed nomu biss ma' pajjiż li huma ħafna aktar avanzati minna, imma li kellhom l-istess forsi livell ta' progress ekonomiku, soċjali li kellna aħna, forsi anke ftit tanqas minnha. U dak naħseb kien ta' vantaġġ għalina. Tejb wisq. Ningrazzi ħafna lill-Dottur Alfred Sant, grazzi lil Mendi Falzon li kienu magħna fil-programm tal-lum fejn tkellimna dwar il-politika ta' koeżjoni ta' l-Unjoni Ewropea. Grazzi li segwejtu l-programm temi Maltin u Ewropej, aħna nagħmlu appuntament magħkom bħal-lum ġimgħatej. Ciao ciao, tisliet. Temi Maltin u Ewropej jirringrazzja lil Fiona Zawtlet Sliema għal ħwejjeġ Antwanett. Sabiex tkun informat bix-xogħol li qed iwettaq l-eks Prim Ministru u l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista ta' Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew, Dr. Alfred Sant, inħeġġuk tissieħeb fl-ittra aħbar fin-newsletter li joħroġ ta' kull xahar. Biex tagħmel dan huwa faċli. Idħol fil-portal alfredsant.eu u hemmhekk imla d-dettalji tiegħek. Nistennew mingħandkom.